1770. Dan huwa n-numru tal-free phone il-ġdid li tniedha mill-Fondazzjoni Richmond li permezz tiegħu se toffri lajnuna lil persuni bi problemi tas-saħħa mentali. Waqt it-tnedija tal-kampanja ħalluna ngħinukom issibu l-mod kif timxu l quddiem, il-Kap Eżekuttiv Stefania de Mexant ħeġġet liż-żgħażagħ li għandhom bżonn lajnuna biex jużaw dan is-servizz. Dan in-numru 1770 hija hemm biex jagħmilha aktar faċli n-nies jiftakruh iċemplulna biex flimkien magħhom nesploraw x'jistgħu jagħmlu fuq xi sintomi jew xi diffikultajiet fil-qasam tas-saħħa mentali li jista' jkollhom. Qalet li 17% tal-adolexxenti fl-età ta' bejn 10 snin u 17-il sena iweġġgħu lilhom infushom. Fil-waqt li 50% ta' dawk kollha li żviluppaw diżordni fl-ikel kellhom sintomi qabel 18-il sena. The Mexant qalet li l-fondazzjoni toffri 11-il servizz u taħdem mal-fuq minn 2000 persuna. B-130 minnhom jagħmlu użu minn servizzi residenzjali. Ħabret li l-fondazzjoni għaddejja b'ħidma fuq proġett kbir li se jara d-dar residenzjali ġdida għal-tfal b'imġieba diffiċli. Bħalissa għandna diversi proġetti, però li kbar wieħed huwa dar residenzjali ġdida għat-tfal. Huwa proġett li lna naħsbu fuq u għal dan l-aħħar sena ħajinvolvi investiment sostanzjali u qegħdin inħarsu l-quddiem lejh biex aħna nkunu nistgħu nagħtu dejjem servizz aktar komdu u aktar ta' kwalità lill-tfal illi għandhom juru imġieba diffiċli. Il-President Mari Luis Colero Preca faħret il-ħidma tal-Fondazzjoni li tinsab għaddejja b'ħidma biex tneħħi l-istigma minn fuq il-mart mentali u tgħin il-persuni ifittxu l-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.